nil-għawkom għal-focus, il-lummana għana l-card. Pilot, teacher tal-Mets, u bnidem li kemili nafu, nafu bħala bnidem generous u ospitabli ħafna. Ospitabli to the extent li sħabu id-dar tijaw jiejdula il-kazin. Karl, għalek xieraq l-insaqsik daqxejn dwar l-ospitalità u l-ġenerozità fl-ambitu ta' being good stewards ta' dak li għanna. L-insaqsik l-ewwel huwa spiss smajna li dak kollu li għanna mhux għanna to possess it imma biex inkunu stewards, managers tajbin, anke jekk dan ħdimna għalih. Inti x'tista' tgħidilna dwar din ir-realtà? Naħseb li dak li qed huwa verità għalkemm mhux forsi daqshekk ovvja, imma meta nirrifletti nħares lura fl-affarijiet li għandi jekk hux ix-xogħol, jekk hux possibilità li nagħlem, inħares lura u dejjem nara li tul l-interventi ta' nies li tawni rigali biex tawni su l-opportunità biex nikber f'dawn l-affarijiet, jiġifieri jekk ix-xogħol pereżempju ma ninsa qatt il-ġurnata li għalqet l-application missieri joħodni għall-kondott tal-ċertifikati għamela brigal ma talabni xejn lura, kieku m'għamilx hekk, problem ma kontx napplika. So f'kollox fil-ħajja, jiġifieri jekk hux ħbieb, jekk hux ir-rigal tal-komunità, inħares lura u nara nies li hekk b'xejn tawni rigal żgħir li pass-pass waslitni biex mbagħad l-input tiegħi wkoll nilħaq jew nakkwista dik il-ħaġa biex niftehmu. U ħaġa oħra wkoll li tgħinni ħafna nara bħala rigal li ninduna l-fragilità tal-affarijiet. Jiġifieri jekk nista' nħu xogħol, nista' mmur medical test jienu nitlef il-liċenzja. Jekk hux ħbibier, jekk hux possessjoni ta' xi ħaġa, jekk hux il-ħajja minnha nifisha, il-fragilità rajta f'ħajtu nara anke f'ħajjiet ta' ħadd ieħor. So hekk dik tgħinni biex inkun aqli hu għalkemm nagħti l-input tiegħi ma nipossedix dak li għandi. Ekku hekk il-keyword qisha rigal hux if you think about it, vera kollox rigal anke dak li għandna lih fil-veru sens tal-kelma li kull nifs li aħna nieħdu kull movement li għandu b'ġisilma ultimately we didn't do anything to acquire it, ma għamilna xejn biex imma huwa xejn li f'rigal ultimately minn Alla. Ekku Karl, fl-ambitu ta' dak li għedtilna l-ospitalità u l-ġenerożità, kif jgħinu ktejx din ir-realtà mod tangibbli? Jina se pri morru jitfid, fil-sens li minna n-nufisu maffariet li morru li l-in minn n-nifsi. Allura, sija il-ġenerozita li tista tkun baffariet materiali u bliktar ħagġa prezzjuża li għanna li għal-ħin, u sija l-ospitabilità li tista tkun ħireċ s-sib fil-axija u xaħtejn lu t-tiġi maħna, tista jkun xaħt t-istidnu d-dar. Kulħadd ovvjament bil-mod kif ħossu komdu, jgħinu ħafna biex naqsam dak li għandu maħat tiħor u nġira dak l-istint għal xie għat fija u koll li nipposjedi l-affarijiet. So dik zgur, u koll ħagġa oħra li li daw żewġ affarijiet jgħinu ħafna li kull meta prattikajtom irċevejt ħafna iktar mill-li tajt. L-ewwel nett, għax kull għatta mħabba iġib ħafna maħħapaċi, dik xi ħaġa istantanja, però mbagħad anke in the long run dejjem irċevejt ħafna iktar lura, x'għalhekk xi ħaġa li tolqotni ħafna jien li hekk verament lil Alla qatt ma tista' terbaħlu fil-ġenerożità u xi ħaġa li nista' nixhet għaliha u jekk nibda ngħid fuqha jidla m'hawnhekk. Nista' ma taqafx hekk. Hekk li miġli tġini meta semmej dan u qisulu everything we have, hekk we possess bit miftuħa rather than meet malu already ready to be shared. L-aħħar mistoqsija hekk practical tips tagħti hekk li xi ħadd li jixtieq in a simple but a very doable but complete way jgħix din ir-realtà li qed tgħid. Tliet punti nsemmi il-bilanċ, ir-riflessjoni u t-talb u pass-pass. Naħseb il-bilanċ kemm rridu nkunu għaqlin fil-bilanċ tal-informazzjoni li nieħdu. Għax jekk inħares hemm barra l-informazzjoni li nirċievi jekk kelli biss nisma' pereżempju l-medja ili għandi dritta hekk, dritta hekk, dritta hekk, allura irrid mela le nismi ma mbagħad nibbilanċja, so nażel l-informazzjoni minn fejn ġiba. Tu ir-riflessjoni u t-talb, jiena naħta ħafna ħin mażaża u x'ħaġa ħobb ngħidilhom kieku l-umanità kellha tieħu commitment li kulħadd jirriflettu jitlob kuljum f'temp ta' sena d-dinja qasti nara fiktar. U naħseb li dik importanti biex nirriflettu fuq dak li qed nisimgħu b'qalbu bogħod miftuħ, hekk nitolbu fuqhom u bekk tgħinna biex lanqas tgħinni lili biex mhux mal-istint li qisu nipposjedi għalija imma nirfletti kif nista' b'affarijiet żgħar kif se ngħid issa fil-punt liemis napplika mhux biss il-ġenerożità u l-ospitabilità imma anything li as such tfisser li tagħti u taqsam ma' ħadd ieħor. U pass pass nemmen li
kolla kemm aħna nħarsu fejn qegħdin u l-affarijiet pass-pass. San Francisco d'Assisi fost ħafna affarijiet li qal għal start by doing the necessary, then do the possible, and suddenly you're doing the impossible. U forsi suddenly forsi qed nista' ma' kelma naqra debatable, imma kien ħares lura. Start with the necessary, ġifiri mela lejn ħossib tiegħi nnifsi u nara dak li għandu m'għandix, do the possible, ġifiri dan m'hemm bżonn kull meta noħroġ nikta fuq Facebook li ħiereċ, imma imbilli darba ngħid isma' illum dak jidher waħdu hija nistiednu ħmana. U llum għandi ħbieb li hekk bdiet, ġifieri li ngħid isma' dak jidher waħdu hija mhux xi ħaġa li tiġi istantanja, imma mbagħad tipprova darba f'oħra eċetera, tinduna li fil-verità. Kif jgħid San Francisco d'Assisi, eventualment you're doing the impossible, mhux fis-sens li xi bravadu jew hekk ta', imma tgħid l-aħwa, ma kontx immaġinani jgħataw kieku ma bdejx bil-passi żgħar. So pass pass nemmen lif kollox fil-ħajja u blajnu natalla nistgħu naslu ħafna iktar milli qatt nistgħu nimmaġinaw. Prosit, thank you Karl, thank you tal-segwejtuna, narawkom.